F'kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u d-DJ Internazzjonali Malti Tenixja, tim sħiħ ta' produzzjoni televiżiva qegħdin jaħdmu fuq l-aħħar tħejjiet biex jinġibdu xeni għal programm televiżiv li ser jintwera s-sena d-dieħla fuq One TV. One News kellem ma' Jovin Greg fejn tagħna Toma Żejra dwar dan il-programm. Il-mira hija li noħolqu l-kontrasti u nuru anzi għamilt enfasi li fil-programm jintwera wkoll mhux l-affarijiet tajbin biss imma l-affarijiet ħeżina wkoll għax l-affarijiet qatt ma jiġu plain sailing, speċjalment dawn it-tip ta' karriera fil-mużika, pereżempju għandek ħafna nies jaħsbu li tmur id-doq u kulħadd idur bik u hekk imma jinsow li s-sakrifiċċji li tkun għamilt qabel. Il-reality show ser isegwi l-ħajja ta' Jovin fejn narawh jivvjaġġa f'diversi pajjiżi madwar id-dinja, fl-ajruporti, f'lukandi lussużi u f'diskoteki ewlenin. Dawn kollha f'kuntrast mal-ħajja normali ta' kuljum, il-ħajja fl-istudju, id-dar mal-familja u xi praspura mal-ħbieb. Min-naħa l-oħra l-programm se juru wkoll il-biografija u l-istorja ta' kif tifel mill-Kottonera wasal biex jilħaq il-ħolm tiegħu, jikseb segwaċ internazzjonali u jasal biex idoq fl-aqwa festivals u diskoteki fid-dinja. L-istorja hija akkompanjata b'intervisti ta' nies li b'xi mod jew ieħor ħadmu spalla ma' Jovin li f'pajjiżna għamlu rivoluzzjoni fil-klabs Maltin u ispira ħafna żgħażagħ għal mużika elettronika. Bħalissa tim tal-produzzjoni qed ifittex diversi atturi li jixbħu lil Jovin f'diversi etajiet kif ukoll atturi oħra li jagħmlu parti minn ħajjiet dan id-DJ Malti li f'ħajtu għamel suċċess li għandu l-koll jagħmilna kburin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.